Ir-restawraturi tal-Vara ta' Ġesu Redentur fl-Isla ikkonfermaw l-ipotezi li l-Vara itlibset tunika ġdida u dan ġie kkonfermat permezz ta' filmat bl-endoskop f'dawn l-aħħar jiem. Għalhekk żorna lir-restawraturi Dr. Marija Grazia Zenzania u Valentina Lupo mill-kumpanija Atelier del Restauro ġewwa l-oratorju tal-Fratellanza tas-Santissimu Kurċifess fl-Isla sabiex naraw mill-qrib il-proċess ta' restawr ta' din il-Vara tant devota. Għalkemm l-anima u l-istruttura interna tal-Vara huma stabbli, il-blatt tal-Vara sofra qsim fis-sufra wara li f'bosta interventi ta' restawr fil-passat ġew applikati ġips fl-ixquq u dan qiegħed jinqala minn mal-bażi. Għalhekk ir-restawraturi qed jikkonsolidaw il-blatt mal-bażi sabiex dan ma jkomplix jittiekel. Ma' żmien it-tunika inżabat bosta drabi fuq xulxin. Fil-fatt ir-restawraturi sabu tal-anqas 3 saffi ta' kulur u ġips. Peress li jidhru ħafna xpakkaturi fit-tunika wkoll se jitweħħel il-kulur sabiex jitnaddaf u r-restawraturi jħorġu kulur nadif u preservat tajjeb. Valentina Lupo konfermat magħna li l-karnaġġjon tal-wiċċ impitter jidher li huwa antik aktar mill-karnaġġjon tal-idejn u s-saqajn. Il-proċess ta' restawr beda f'Mejju ta' din is-sena u qegħdin naħsbu li ħallestu l-proċess kollu sa frar tas-sena d-dieħla. Il-proġett għanqal ħafna interess kemm id-devoti għax ovvjament hija statwa li hija magħrufa minn Malta u Għawdex kollu hija statwa devota, jiġu ħafna nies jitolbu, anke bħalissa din għaddejjin bil-proċess ta' konservazzjoni u restawr, ħafna nies għadhom jiġu wara l-bib, jarawna naħdmu għax qegħdin grada, jiġu jitolbu quddiem in-niċċa. Hemm ukoll ħafna nies li interessaw ruhom fil-proċess fuq l-iskoperti, fuq il-kuluri li qegħdin insibu u kif ħanamlu dan il-proċess ta' konservazzjoni biex l-istatwa tibqa' titgawda wkoll anke fil-futur. Minn għada sal-ħadd il-Vara ta' Ġesu Redentur se tkun miftuħa għall pubbliku ġewwa l-oratorju stess. Luca Zaltron, rappreżentant tal-Arċisqof tul ir-restawr ta' Redentur, għalli din hija opportunità unika għal pubbliku d-devoti ta' Redentur sabiex jaraw bajnejhom il-proċess ta' restawr u jitolbu qudiemu. Yes, we will welcome everyone. Of course, we suggest to book because it's better for us because we already received many bookings, but we are waiting for everyone. Wieħed jista' jirriserva post minn fuq il-website tal-parroċċa sabiex ma jiddiżappuntax ruħu peress li l-ispazju ġewwa l-oratorju huwa limitat.